Merħba tfal. Jiena Misrud u Żuża Żunżana nilqgħukom għal lezzjoni oħra. Infakkarkom bħal dejjem li jkun tajjeb ħafna ktejkom ikollkom adult li jista' jiċċekkja li qed tgħidu u tikdbu ħsejjiż sew. Kif smajtu sew aktar tard waqt din il-lezzjoni ħa tkunu qegħdin tikdbu għalhekk tajjeb li tippreparaw karta u lapes jew whiteboard u marker kif tixtiequ intom. Niftakru koll fis-sinjali, imis lili, imis lilkom. Il-ħoss li ħanamlu l-lum huwa dan. T. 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 Mela flimkien ejja naraw xi stampi li l-klim tagħhom jibda b'dan il-ħoss. T. T. Sett. Salza. C, c, zoccor. C, c, zia. C, c, ziu. C, c, zoc. Zok. Zok. Han pinġi zok. Bravi. Zok. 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 Ħanaraw x'għandna fuq il-karta llum. Zok. Kemm jixfu l-il tiegħi? Zok. Zok. X'għandna mistoħbi wara zok illum hemmhekk bl-iswed? Bravi. Ejja nilagħbu flimkien il-logħba li xin nurikom l-istampa tgħidu zok. X'ħin nurikom il-ħoss tgħidu tss. Tajjeb? Ħanaġġel. Bravi tfal, proset tassew. Wasal is-salħin li nirrevertu l-ħsejjes li diġa nafu. Magħhom ħanżid il-ħoss tal-lum. Mela, l-adult li nħdejkom jiċċekkja li qed tgħidu l-ħoss tajjeb. Bravi tfal. Proset tassew. Sar is-salħin li nikdbu il-ħoss flimkien.
Il-karta u l-lapis suppostilhom lesti hemmhekk, però fil-bidu ħanibdew billi nikdbu l-ħoss fl-arja b'subgħajna. Irridu nimxu mal-forma tal-ħoss billi nirrepetu din il-frażi. Ftakru li l-istampa kienet turi zokk. Ibda mit-zokk ta' fuq u ibqa' nieżel l-isfel. Ħanerġa' ngħidilkom. Ibda mit-zokk ta' fuq u ibqa' nieżel l-isfel. Ħanismakom tgħiduha. Ħanara subajkom, eħna mlaflimkien kbira. Ibda mit-zokk ta' fuq u ibqa' nieżel l-isfel. Tajjeb, ibda mit-zokk ta' fuq u ibqa' nieżel l-isfel. Bravi, eħna nikbuha flimkien issa. Abdu l-lapis jew marker. Ibda mit-zokk ta' fuq u ibqa' nieżel l-isfel. Ejlum l-oħra flimkien. Ibda mit-zokk ta' fuq u ibqa' nieżel l-isfel. Għamlu oħra ħa nara waħidkom. Tajjeb. Għamlu oħra irġi tismakom tgħidu l-frażi. Ibda mit-zokk ta' fuq u ibqa' nieżel l-isfel. L-adult jiċċekkja li qed jieħdu d-direzzjoni t-tajba u tibdew minn fuq. Issa jmiss li nikdbu il-ħoss. Billi ngħidu l-ħoss li jagħmel. Ejja nagħmluha fl-arja flimkien. Ejja nikdbuha flimkien. Għamlu tnejn oħra, irrid nismakom tgħidu l-ħoss. Bravi, Żuża, hux. Tajjeb. Imiss issa li nirrevedu ftit sejjes li diġa tafu. Però din id-darba ħadd jiktbuhom il-sejjes. Żuża jiena u l-adult li hemm ħdejkom ħa naraw li qed tibdew minn fuq tieħdu direzzjoni tajba u fl-aħħar nett ikollkom il-forma tal-ħoss tajba. Mela, nibdew bl-ewwel ħoss. Ikteb ġ. Ġ. Tinsix it-tikka. Tajjeb. Issa ikteb O. O. Bravi. Ħanara ikteb Pro, se ftakartu li għandu l-kappell. Issa ikteb I. I. Bravi. U. U. Fl-aħħar mhux l-inqas il-ħoss li għamilna llum. Kemm saru jikbu pulik Żuża hux. Bravi tfal. Issa wasal il-ħin li flimkien naqdu l-ħsejjes biex niffurmaw kliem. Żuża ħadtina xi ħsejjes li bihom aħna ħnaqdu l-kliem. Fl-ewwel pass, jien ħanajt il-ħsejjes u l-kelma u intom tirrepetu warajja. Mela Żuża tini l-ewwel tliet ħsejjes. Tz, o, k, tz,
Cok. Oraya da uzayalım. L-a-ts. Lats. Isso é zuzão. Acho tão bravo. S-e-b. Céu. Na raio da zuzão. D, A, E, da, E. طيب في التيني باس ين هنايت الحسيس وانتم هتعقدوا الكلمة واحدكم ملا طلقنا ت او ك ا ت س اي و D, A, E. Issa hekem sirtu bravi, smajtom inti jewx. Bravi tfal. Illum daqshekk, mela, minandi u minand Zuża, nawguralkom ħafna saħħa. Naravkom dal-oħra.